Fl-aħħar jiem il-Prim Ministru Joseph Muscat ħatar lil John Bencini bħala ċermen tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali. Dan l-istazzjon ħal kummenti tal-membri kollha tal-MCSD u żvela kif Muscat ħatar lil Bencini f'din il-kariga minkejja li 6 minn 8 membri ma qablux ma' din l-għażla. Minkejja li Muscat kellu qudiemu għażla sħiħa ta' nies li resqulu l-istess membri tal-MCSD, injora dawn is-suġġerimenti u ħatar lil Bencini illi fil-kampanja elettorali indirizza l-Konferenza Ġenerali Laburista u l-mass meeting fl-imqabba. Is-6 membri li ma qablux mal-ħatra ta' Bencini qalu li dan m'għandux il-kredenzjali meħtieġa. Iżda għal Union ħaddiema ma' qudin hemm żewġ raġunijiet oħra għax ma kellux jintgħażel John Bencini illi fil-fema tagħha huma daqstant importanti. L-ewwel waħda minnhom il-fatt li John Bencini huwa l-uniku membru fl-MCSD illi huwa kontra il-politika tal-Jobs Plus imħejjija mill-UHM u firmata mill-partiti politiċi kollha, inkluż il-Labour Party, politika li timmira li toħloq eluf ta' impjiegi minn issa sal-2020. Is-Segretarju Ġenerali tal-UHM Joseph Vella jgħid li din il-politika importanti issa trid tiġi fdata f'idejn xi ħadd li ma jemminx fiha bil-UHM ma tistax tifhem kif tista' ssir din il-U-turn. Kien l-uniku wieħed li kien kontra il-Jobs Plus. Allura issa li naf li din il-Jobs Plus rridu nafdawha f'idejn persuna li meta mort ħarbat l-bibjena mhux li propju naqra bidejh miftuħ fuqha. Anzi beda hija tlubni biex kważi kważi nitlaq minn idejja. Kif sa nagħmlu del-U-turn kollha tirrid nara. Is-Segretarju Ġenerali tal-UHM jgħid ukoll il-problema l-oħra il-fatt li Bencini huwa preġudikat kontra l-UHM u dejjem isemmi kemm huwa mweġġa minn din il-union. U allura jiena inkwetat ħafna li llum għandna xi ħadd bħala ċermen fl-MCSD li mhuwiex neutrali imma jħares lejn UHM bħala union li weġġatu. Sentiment simili qasmu magħna anke l-President tal-GRTU Paula Bela illi sostna li Bencini kellu xi jgħid tista' tgħid mal-entitajiet kollha rappreżentati fl-MCSD. Ma' kull assoċjazzjoni li hemm, is-Sur Bencini kellu xi ħaġa. Aħna kontrina mar ġifieri f'meeting tal-General Union jgħajjar li u jgħajjar il-Vince b'ħafna aġġettivi. Ma' kulħadd kważi kellu xi ħaġa. Il-membri tal-MCSD esprimew diżappunt kbir li gvern ma tax widen tal-proposti tagħhom u minflok Muscat għamel ta' rasu u ħatar lil persuna li ritu. U din hija waħda biss mill-lista twila ta' ħatriet li netaw lil persuni illi jgħenu lil Partit Laburista jirbaħ l-elezzjoni ġenerali u li issa jridu jingħataw il-premju li ġew mweda.